Permezz ta' qotijiet ġodda u oħrajn imtejbin li jammontaw għal aktar minn €2 miljun, il-familji Maltin issa jistgħu jibbenefikaw minn appoġġ aktar b'saħħtu mill-Gvern biex jinvestu f'soluzzjonijiet u teknoloġiji li bihom jiffrankaw l-enerġija u l-ilma fid-djar tagħhom. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet mir-regolatura s-servizzi tal-enerġija u l-ilma fil-preżenza tal-Ministru responsabbli Miriam Dalli fejn ġew spjegati għatta skemi li għandhom lan li joffru prattiċi aktar sostenibbli. Hawnhekk tħabbru tliet qotijiet ġodda tisħin tal-ilma fosthom dik għal pannelli fotovoltaiċi li huma konnessi direttament ma' tali sistemi li tkopri 50% tal-ispejjeż sa massimu ta' €700. Dan jippermetti lil familji jiġġeneraw l-elettriku esklusivament għat-tisħin tal-ilma mingħajr ma jaffettwa l-limitu tal-meter tal-pannelli u jeħtieġ ftit xogħol ta' installazzjoni meta mqabbel ma' heater solari tradizzjonali. L-inġinier Marġona Bera, kap eżekuttiv ta' Rews, spjega x'inhuma ż-żewġ għotjiet l-oħrajn ġodda. Għawek għanna 3 għażliet. L-ewwel għażli hija dik ta' solar water heaters fejn hawnhekk qed tingħata grant sa massimu ta' €1400. It-tieni għażli hija dik tal-heat pump water heaters fejn hawnhekk il-grant talet minn €1000 għal €1400. It-tielet għażla hija dik tal-pannelli fotovoltaiċi biex isaħnu l-ilma, din hija skema innovattiva. Ir-regolatur tas-servizzi għall-ilma u l-enerġija se jkompli wkoll jagħti s-sapport tiegħu permezz ta' qatt ta' skemi residenzjali li għadhom għaddejjin fosthom qotja restawr ta' ċisterni li tkopri 50% tal-ispejjeż eleġibbli sa massimu ta' €1000, qotja ta' roof insulation u double glazing li tkopri 50% tal-ispejjeż ta' retrofitting sa massimu ta' €1000, qotja għal carbon filters li tkopri 60% tal-ispejjeż sa massimu ta' €100 u qotja għas-sistema ta' reverse osmosis li tkopri sa €300 skont it-tip ta' sistema. Il-Ministru Miriam Dalli enfasizzat l-importanza ta' dawn l-inizjattivi biex jidlaħqu l-għanijiet ambjentali ta' Malta fil-waqt li jgħinu lill-familji inaqsu l-ispejjeż tagħhom. Nemmen iktar minn qatt qabel li din it-tip ta' teknoloġija toffri benefiċċji kbar lil pajjiżi bħal tagħna li huwa gżira f'nofs il-Mediterran. Dawn huma t-tip ta' skemi li ser inkomplu naħdmu fuqhom fix-xhur u fis-snin li ġejjin biex naraw li pajjiżna jibqa' miexi fit-triq li hija aktar sostenibbli u li tajn biex ikollna finalment ekonomija li ma tniġġis.